tkompli xejra l-fuq flat ta' passiġġieri u vetturi illi jaqsmu l-fliegu kif ukoll flat ta' vjaġġi illi saru mill-vapuri tal-Gozo Channel. ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li fl-istaġun tar-rebbija aktar minn miljun u 500,000 passiġġier ivvjaġġaw bejn Malta u Għawdex. Iċ-ċifri tal-NSO juru żieda ta' aktar minn 8.5% fuq l-istess 3 xhur tas-sena l-oħra. Din iż-żieda hija ekwivalenti għal aktar minn 120,000 passiġġier. B'reazzjoni għal dawn ir-riżultati pożittivi, iċ-Chairman tal-Gozo Channel Joe Cordina qal li l-kumpanija tinsab impenjata biex tkompli tieħu miżuri biex tlaħħaq mad-domanda dejjem tiżdied ta' vjaġġi bit-trasport tal-baħar. Il-kumpanija Gozo Channel kompli tiżdied in-numru ta' vjaġġi dan iż-żewġ żejjel biex takkomoda id-domanda li dejjem qiegħda tiżdied ta' nies li jixtiequ jaqsmu bejn Malta u Għawdex. Ovvjament dan jinkludu kemm turisti, kemm Maltin u kemm anki Għawċin. Ovvjament aħna qegħdin nagħmlu dak kollu nistgħu biex nlaħqu mad-domanda u għandna pjanijiet anke l-qudiem biex il-numru ta' trips inkomplu nżiduhom. Fil-fatt dan l-aħħar introduċejna trip ekstra f'nofs il-lejl il-taqa' tajjeb. Mill-istatistika rriżulta wkoll li l-ogħla numru ta' passiġġieri illi qasmu l-fliegu kien f'Mejju li għadda e kif ammontaw għal 33.5% tat-total tal-kwart kollu tas-sena. In-numru ta' vetturi wkoll żdied u qabeż l-400,000 illi tfisser żieda ta' 7.4%. Il-vjaġġi li saru bejn Malta u Għawdex kważi laħqu 6,000 vjaġġ illi jfissru żieda ta' 4.2% fuq l-istess kwart tas-sena 2017. Kienu aktar minn 2,000 in-numru ta' vjaġġi illi saru matul ix-xahar ta' Ġunju li rreġistra l-akbar ammont ta' vjaġġi bit-trasport tal-baħar bejn iż-żewġ gżejjer. Intant tul l-ewwel 6 xhur tas-sena, il-vapuri li operaw bejn Malta u Għawdex ġarrew aktar minn 2 miljun u 600,000 passiġġier illi tfisser żieda ta' 8.2% fuq l-istess perjodu fl-2017. L-istatistika wrid ukoll kif l-akbar ammont ta' passiġġieri illi oriġina miċ-Qawwija kien l-aktar tul il-jum tal-ġimgħa u s-Sibt, filwaqt li l-akbar numri mill-imġar Għawdex kienu tul il-jiem tas-Sibt u l-Ħadd.